Issa ser nitkellmu fuq dan id-daw li għandna fuqna hawnhekk u fil-fatt it-teknoloġija tad-daw li għandna fl-istudio hija xi ħaġa partikolari llum. Għax għandna dan id-daw li jaħdem dan id-device. Nafu li llum bl-smartphone tista' tagħmel kollox u fil-fatt ħa nurikom kif anke nista' nitfi jew nixel id-dawl. Issa, interessanti hija di għax ngħidu smart home ilha teżisti t-teknoloġija tal-smart home. Imma interessanti hija din hija bozza mhux lazza lampa normali b'bozza tradizzjonali. Okay. Imma għandha di. Din il-gadget li għandi f'idejja, din il-LED Go, di xogħla hija li tista' tikkonverti kull bozza jew lampa, speċjalment dawk li għandna fuq is-suffitt, ġo intelligent lighting system, jiġifieri inti kull m'għandek tagħmel tixtri dan id-device, poġġieh bej il-bozza u d-dawl, tipperjah mal-app u mbagħad inti tista' tikkontrolla l-bozzot grazzi għal kull tip ta' smart device. Anke tista' niddimja. U anke ovvjament jekk il-bozza tissapporti għad-dimming jes, tista' tiddimja. Ġifieri jekk jien maħsibx għalija dil-ħadd biex nifhem, alright? Biex nifhem. Biex tifhem, biex tifhem. Biex nifhem sew. Eżatt. Jekk jien maħsibx għalija meta għamilt id-dawl tiegħi illum nista' permezz ta' din. Eżatt. Innagħmilha fil-plug. Tista' tagħmel id-dar kollha automated. Grazzi għal dawn it-tip ta' devices li qed joħorġu li bihom inti. Ma dem bżon tagħmel wiring speċjali kif konna nagħmlu l-antik, tagħmel wiring normali. Kif għamilt inti pereżempju. Għax jiena meta mort id-dar tiegħi kont impressjat tara naqra jien m'għamil check għal fejn m'għamil check. Tista' tagħmlu! Grazzi għal dawn l-affarijiet! It-teknoloġija dejjem tavvanza ovvjament hekk għalmen u issa m'hemm bżonn għax qabel kienet spiża għax kienek tagħmel ħafna wires differenti llum wiring normali u tuża daw tip ta' devices biex inti tista' kontrolla. Very good. Iddaw.